Skont Clyde Caruana, il-ftehim li kien għamel il-gvern dwar il-beħ tal-isptarijiet huwa wieħed komplikat u fid-deal ma' Stewart hemm il-problemi. Dikjerazzjoni li saret mill-Ministru tal-Finanzi waqt il-programm Extra fuq TVM. Iva, il-kwistjoni tad-deal kif inhi bħalissa huwa ċar li hemm problemi fih, il-biċċa tax-xogħol biex jiġi rranġat jew saħansitra il-gvern joħroġ minn dak id-deal mhijiex kwistjoni daqstant sempliċi. Hija kwistjoni li hija ferm iktar komplikata. Il-Ministru qal dan meta kellu jwieġeb qatt ħassib tal-UHM kif il-kap eżekuttiv Joseph Vella stqar li d-deal ta' Stewart huwa deal mhux sostenibbli u li mhux irendi. Anzi, qiegħed jagħmel letteralment l-oppost. Erġajna għal darb'oħra qed intuhom 70 miljun euro. Issa ovvjament kieku jkollna naqbdu daqsxejn nagħmlu analiżi tal-budget u naraw diversi miżuri, hemm 25 miżura li swewna ftit iżjed minn 200 miljun. Sena l-oħra u dis-sena lil Vitals ħankunu tajnihom mal-120 miljun. Ġifieri kieku dawk il-flus frankajnihom, kieku dawk il-flus tajna minna budget u nofs ta' miżuri. Ġifieri minflok 25 miżura għall-anzjani, il-ħaddiema, l-familji u ż-żgħażagħ tagħna stajna minna 40 miżura tajjeb u naħseb dik xi ħaġa li tibqa' tfixkil li moħħi. Fl-aħħar ġimgħat, xhur u snin bosta kienu dawk il-persuni waqdiet li talbu sabiex l-isptarijiet jingħataw lura lill-poplu Malti u Awċi, partikolarment wara li fil-qorti grazzi wkoll għall-ħidma tad-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija ħareġ fid-der li fil-waqt li l-gvern kien jimpala l-miljuni tal-euro lil Vitals u issa lil Stewart ftit li xejn sar kambjament. Infatti meta kien mistoqsi dwar dan id-deal u x'jagħmel il-Partit Nazzjonalista jekk ikun fil-gvern, il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Finanzi Mario De Marco wieġeb li gvern nazzjonalista se jkun qiegħed itemm il-kuntratt li hemm preżenti. X'tagħmel kieku inti tkun fil-pożizzjoni tal-Rispett kollu, l-darba huma kissru l-kuntratt, ara nitterminarhom il-kuntratt. James Aronellu, Net News.